F'sena, familja ta' 4 persuni se tkun gawdiet bejn 800 u 900 euro mill-budget. Meta wieħed iqis il-kumpens għall-għoli tal-ħajja, ir-rifużjoni tat-taxxa għal kull ħaddiem, il-vouchers ta' 100 euro, l-inwork benefit u children's allowance fost l-oħrajn. Għal dan id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearne l-għada li ġie ppreżentat il-budget tas-sena d-dieħla bit-tema Maltin b'saħħitna l-qudiem. Huwa ddeskriva l-budget bħala wieħed għas-Soċjetà Kollha li jaħseb u jolqot lil kwalunkwe faxxa fis-soċjetà. Id-Deputat Prim Ministru qal li l-istorja turi kif meta l-ekonomija tkun sejra tajjeb igawdi kulħadd, imma meta tkun qed bagħti l-ekonomija ibagħti l-aktar iż-żgħir. Qal li dan il-Gvern ma jridx li jaqa' kollox fuq iż-żgħir. Allura b'dan il-budget qed jaħseb f'min l-aktar għandu bżonn. Innota li l-unions, l-imsieħba soċjali u l-korpi kollha kellhom kliem ta' tifħir għal miżuri mħabbra. Chris Fearne qal li dan huwa budget li se jsaħħaħ il-bażi tas-soċjetà Maltija illum biex għada u l-qudiem pajjiżna jkun f'pożizzjoni li jkompli fejn ħalla qabel il-pandemija. Dan huwa budget illi jieħu ħsieb is-saħħa taċ-ċittadin u jieħu ħsieb is-saħħa tal-ekonomija biex bekk mis-sena li ġejja nkunu nistgħu nitilqu niġru bl-ekonomija tagħna. Dan huwa budget illi fuq kollox li jagħmilni kburi li jiena parti minn dan il-Gvern, jagħmilni kburi li jiena Malti. Il-Ministru għall-Finanzi l-Professur Scicluna spjega mill-aspett ekonomiku li jekk wieħed ma jarax is-sitwazzjoni reali u l-impatt finanzjarju li ġabet magħha l-imxija ma jkunx jista' japprezza kemm il-budget huwa b'saħħtu. Il-Professur Scicluna qal li dan il-Gvern ħass il-ħtieġa li jgħin liż-żgħir u l-vulnerabbli u għalhekk intefqu 50 miljun euro iżjed fuq miżuri soċjali mis-sena l-oħra. Qal li filwaqt li l-attenzjoni qiegħda fuq il-preżent wieħed ma jistax ma jarax iż-żmien ta' wara l-pandemija u dan il-Gvern jista' għaliex ħadem bil-għaqal fl-aħħar snin. Dan il-budget wera ċar illi kien ippreparat għaliex dik hija importanti kieku ma kienx ippreparat ekonomikament b'saħħtu u li kellu l-ispazju b'dejn baxx kieku ma kienx jagħmel dal-programm. Imma konna bil-għaqal fil-waqt li l-ekonomija kienet qed tikber fl-istess ħin konna bil-għaqal illi naħsbu għalli jista' jinqala u li jista' jinqala. U allura sabna ippreparati. Fil-jiem li ġejjin kull ministeru se jagħti elenku dettaljat tal-miżuri mħabbra f'konferenzi tal-aħbarijiet rispettivi.